Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa skont l-intenzjoni ta' Miss Bejt. Llum eżies jaħbad it-18 l-anniversarju mill-mewt ta' Dun Mikiel Qattart għaddej ta' Alla. Dun Mikiel li ħadem u kellu tanta l-qalbu dan is-santwarju. Ħadem biex tikber l-imħabba lejn Omna Marija, partikolarment propju lejn dan it-titlu il-Madonna ta' Pino. Jew għalhekk aħna wkoll nitolbu il-mulej biex jekk tkun il-rida tiegħu jiġi glorifikat fuq l-artali, isir beatu, biex hekk aħna nkomplu nistgħu permezz tiegħu infaħru lil Alla. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew ma naqtgħux qalbna mill-ħniena ta' Alla. Dun Mikiel kien iħobb jgħid il-ħniena ta' Alla hija infinita. Bħal-linja orizzontali tas-salib li tilħaq id-dinja kollha mifruxa fuq kulħadd. Jew nitolbu hekk il-maħfra għal ħtijietna fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla lejna. Int il-mibgħut tal-Missier mulej ħniena. Kristu, jerfajt fuqek il-fraġilità u d-dnub ta' kull bniedem. Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti lena, inti l-paċi ta' dawk li imuk. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħares lil min jittama fik, mingħajrek xejn ma jiswa u xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna il-ħniena tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalli mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-qassisin u l-profeti kellmu l-kapijiet u lill-poplu kollu u qalulhom: dan ir-raġel ħaqqu il-mewt għax ħabbar kontra din il-belt kif smajtuh b'widnejkom intom stess. Iżda Ġeremija qal lill-qassisin u lill-poplu kollu: il-mulej batni inħabbar kontra dan it-tempju u l-belt iħwejjex kollha li smajtu. Issa mela sewwa l-imġiba tagħkom u emilkom u għatu widen għas-sejħa tal-mulej Alla tagħkom. U l-mulej jindem mid-deni li qal kontra tagħkom. Ngħid għalija, arawni ninsab f'idejkom, għamlu bija dak li jidrilkom tajjeb u sewwa. Imma kunu għafu li jekk intom toqtluni tiċċabsu b'dem bl-ħtija, intom u din il-belt u min jammar fija. Għaxu tassew il-mulej li batni għandkom biex insemmalkom f'widnejkom dawn il-ħwejjeġ kollha. Imbagħad il-kapijiet u l-poplu kollu qalu lill-qassisin u l-profeti: dan ir-raġel ma ħaqqu xejn il-mewt għaxu kellimna f'isem il-mulej Alla tagħna. Iż-żaqit Aħikam bin Safan kienet ma' Ġeremija biex ma jitilkuħx f'idejn il-poplu u joqtluh. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sam responsorjali ngħidu flimkien: o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni, o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Aqlani mill-ħama u ma nibqax nieżel, ħarisni minn min jobodni, weħlisni mill-ilma font, tħallix iġorni l-ilma jew jiblani id-dabin,
u jingħalaq fuqi il-bir flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni imma jiena msejken u batut terfani u Alla is-salvazzjoni tiegħek infaħħar l-isem t'Alla blana inkabru bana tarat il-ħajr flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imjastrin tiegħu flimkien u Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni jekk iġobkom inkom bil-wieqfa Alleluja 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 ħen dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet Alleluja Alleluja Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Erodi t-Tetrarka sama bil-fama ta' Ġesu u lil qaddejja tiegħu qalilhom dan Ġwanni l-Battista. Iva hu qam mill-imwiet u minħabba fekk il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni u qaflu l-ħabs u ħalli hemm minħabba Erodja mart ħuh Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu inti lil dik ma tistax iżomma. Ried kieku joqtlu imma kien jibża min-nies għax kienu jżommuh bi profeta. Meta wasal jum li fih Erodja laq sninu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfen oġbot lil Erodi. Għalhekk wieda taħt ġurament li jagħtiha kull ma titolbu. U hi mowija minn omma qaltlu għatini issa stess ras Ġwanni il-Battista fuq platt. Is-sultan tnikket iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala. U bat jaqta ras Ġwanni fil-ħabs u ġibu rasu fuq platt u tawa li tfajla u din ħaditha lill-omma. Imbagħad id-dixxipli tiegħu ġew ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Bixxira li dal-għodu ngħidu f'kelmtejn dwar il-qaddej Alla Dum Mikiel, partikolarment marbutin ma' dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pino. L-ewwel ħaġa Dum Mikiel kien anke direttur spiritwali tiegħi u għalhekk nista' ngħid li aħna kbirna ma' Dum Mikiel u kienu li dejjem mexxina u worjina it-triq biex narfu ngħidu iva l-mulej għar-rieda tiegħu. Dum Mikiel kien iħobb isejjaħ dan il-post the special spot. U kien jgħidilna għaliex isejjaħlu hekk għax kien jgħid il-knejjes tagħna ta' Malta u Għawdex kollha għażluhom fejn jinbdew mis-sirjietna. Għażluhom in-nies. U kien jgħid imma ta' Pino għażlitu il-Madonna biex minn hemmhekk hija tkellimna u twaslilna lil Ġesu. Jekk tħarsu fin-naħa ta' barra tas-santwarju fuq il-bieb hemm dik il-Madonna tal-Mużajk. Dik l-ewwel idea li nibtet biex issir nibtet propju anke minn fuq din l-espressjoni. Jekk taraw il-Madonna qiegħda żomm lil Kristu f'idejja imma mhux kif iżommu kulhom, għandha idejja
forma ta' taraġġ u Kristu nieżel minn dan it-taraġġ. Għaliex dik jeżjes il-missjoni tas-santwarju. Dik qed turina dak li kien iħobb jgħidu Mikiel. Marija għażlet dan il-post biex minnu tatina lil Ġesu. Jien nimmur tapinu, nidħol tapinu biex minant l-idejn mill-idejn ta' Marija inkun kapaċi bħala niftaħ idejja u nilqa' lil Kristu. Ħanejdilkom xi ftit frażijiet oħra li kienu anke ġew stampati fil-ġurnal Il-Leħen is-Sewwa fl-1998. Kien kitibhom hu biex jgħin lil pellegrini li jżuru Tapinu jifhmu aktar l-importanza ta' dan il-post. U jgħid hekk, żjara f'Tapinu tenna nisimgħu lill-Alla. Aħna nistabu storduti bi bombardjati minn ħafna ħsejjes u wilħna bir-riskju li nitilfu il-veru leħen. Illum għandna ħafna kollegamenti kemm stazzjonijiet trid fid-dinja, imma jonqosna kollegament wieħed dak essenzjali, il-kuntatt ma' Alla. Għalhekk anke Tapinu qiegħed maqtuħ mill-istorbju, il-barra mill-irħula tagħna, biex jien niġi hawnhekk u hawnhekk nista' nsib l-aqwa frekwenza. Marija hija l-aqwa frekwenza li tista' issemmali il-leħen ta' Ġesu. Interessanti li anke l-ċrajja Tapinu ta' Karni Grima u ta' Franġis Portelli hija proprju fuq is-smieħ semgħu il-leħen ta' Marija mill-kwadru. Ma kienx hawn derjiet, imma kien hawn dik li aħna nsejħula id-dera tas-smieħ. Xi ħaġa li l-kull kemm aħna nistgħu nġarbuha. Basta int tidħol b'qalbek miftuħa u vojta u tħalli il-Marija timlijilek. Żjara f'Tapinu tenna nsibu is-serħan u l-għajnuna tal-problemi tal-ħajja. Hawnhekk inħossu lill-Alla fil-qrib, qrib l-Ewkaristija u qrib f'Ommu Marija. Żjara f'Tapinu tenna niftħu qalbna. Niftħu qalbna għal żewġ ħwejjeġ. L-ewwel waħda, niftħu qalbna ma' Alla. Tant aħna okkupati u iddupjati b'elf ħaġa li maħniex nagħtu spazju lil dak li hu divin. Iżda hawn inħossu l-bżonn li nammettu il-limitazzjonijiet tagħna u nagħtu każ ta' kliem ta' Kristu li jgħidilna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Kemm għandi raġun. Kemm drabi aħna naħsbu kif jgħid il-Malti missejna s-sema bidejna. Għax għandek il-flus tista' tagħmel kollox. Għax għandek is-saħħa tista' titqażżes kemm trid, tibbulja lill-oħrajn kemm trid. Għax inti intelligenti taħseb li taf kollox u m'intix kapaċi tilqa' aqqas sempliċi parir ta' ħaddieħor. Dom Mikel Attard qed jgħidilna f'Tapinu nintebħu kemm aħna limitati. F'Tapinu fiskiet nistgħu nintebħu kemm hi vera l-kelma ta' Ġesu li jgħidilna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. It-tieni punt, niftħu qalbna għal proxmu. Kristu wissiena li fil-ġudizzju sejrin inkunu ġġudikati fuq l-emejjel tal-ħniena. Min għandu Marija
mara tat-tjubija, nitalmu, nittrattaw u nirrispettaw lil xulxin. Ma ninsewx dik il-ġrajja ta' Marija bi Kristu f'ġufa, l-ewwel ħaġa li tagħmel tmur u taqdi u twassal. Għax mhux taqdi fil-faċendi jutejn. Dik tiġi wara. L-ewwel ħaġa li twassal Marija fid-dar ta' Zakkarija x'inhi? Il-Kristu f'ġufa. U dik id-dar timtela bil-ferħ. Għax id-dar li hemm jammar fija Kristu hija l-familja mimlija bil-paċi ta' Alla. U min għandu il-Alla f'qalbu, f'daru, imbagħad jasal iva biex jiftaħ qalbu għall-oħrajn, biex jiftaħ daru u jilqa lill-oħrajn. Żjara f'Tapinu iġġelna nħossu il-ħtieġa tat-talb. Mingħajr ma trid din kienet l-esperjenza tiegħu. Mingħajr ma trid hawn tħoss il-bżonn li tinżel għar-kubtejk u titlob. Għalhekk Tapinu sar ċentru ta' talb. Hawn tħoss il-bżonn li tinżel għar-kubtejk u titlob. Jew ma ninsewx. Għalhekk niġu Tapinu. L-aħħar punt li ħafna drabi ħafna minna nagħmluh, però Dum Mikiel ma jibqax fuq dik il-ħaġa esterna li tidher, ma jidħol aktar fil-fond. Ħafna drabi aħna niġu hawnhekk u npoġġu x-xema jew nixelu xema. U Dum Mikiel jgħidilna żjara f'Tapinu tenna nixelu xema. Mhux biss nixelu xema quddiem ix-xbija tagħha, iżda nixelu xema biex naraw lilna nfusna fil-fond ta' qalbna. Hawn nimtlew bid-dawl tal-fidi u minn Tapinu noħorġu imdawlin biex imdawlu lil ta' madwarna. Jew nitolbu ilu din il-grazzja llum. Aħna li nemmnu li tassew Dum Mikiel qiegħed fid-dawl divin fis-sema. Ejjew nitolbuh biex dan iseħħ fina ta' kuljum, kull meta niġu f'dan is-santwarju għażiż. Noħorġu minn hawn imdawlin mill-kelma ta' Alla, mill-preżenza ta' Alla, imdawlin biex indawlu lill-oħrajn. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Jehuti jeżjes, aħna wkoll nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu ta' Alla biex il-ħajja tagħna bħal dik ta' Ġwanni tkun ukoll ħajja ta' xhieda, ħajja li twassal id-dawl ta' Kristu kif qalilna Dum Mikiel. Nitolbu sabiex il-Knisja imdawla mill-Ispirtu Santu twassal bil-ħlewwa u bil-qawwa kollha il-kelma tal-mulej li hija l-kelma li tagħti l-ħajja. Nitolbu għal dawk li qegħdin isofru xi inġustizzja, għal morda tagħna, għal dawk li huma l-aħħar post fis-soċjetà tagħna. Sabiex aħna li nagħmlu esperjenza ta' Kristu narfu nollu id-dinjità ta' dawn il-persuni bl-għajnuna u bil-ħidmiet tagħna favur tagħhom. Nitolbu. Jew nitolbu biex mandan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija, is-santwarju tas-sejħa, iż-żgħażagħ tagħna jarfu jilqgħu is-sejħat li Alla jagħmlilhom. Kif kien tant
jgħidilna Dum Mikiel nitolbu għal vokazzjonijiet. Il-vokazzjonijiet iseħħu jekk hemm persuni li lesti li jisimgħu u jilqgħu s-sejħat. Nitolbu il-Mulej Alla biex jekk ni r-rieda tiegħu huwa jigglorifika il-qaddejta għal Dum Mikiel Attart għal glorja tal-Artali sabiex permezz tiegħu ikompli xerret fuqna u fuq il-familji tagħna kull grazzja u barka mis-sema. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla kenn u qawwa tagħna ilqa' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek u għatina li matul ħajjitna kollha qatt ma nibżgħu nistqarru il-fidi tagħna bi Kristus Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-mistieri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristus Siedna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġini. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla ta' smewwiet imbierek mill-ġej fisem il-Mulej u sanna fil-ogħli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fil-mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-poplu l-Islami kollu. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' żewġha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu b'Ġesu Kristu Ibnu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Kien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dummi kien kontinuament kien jgħidilna ir-rieda t'Alla hi kollox, mhux ir-rieda tiegħi. Ejjew nitolbu l-Alla f'din it-talba tal-missierna. Aħna sejrin ngħidulu ikun li trid int. Ejjew nagħmlu minn dan il-kliem verità, ma jibqax kliem fil-vojt, imma jsir il-kelma ta' ħajja, l-impenn ta' ħajjitna li nagħmlu dak li jew jitlob minna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-drubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Santa Cristo, Eucharistia, Anheirat. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawulna bimħabba bla qies ikun jiswa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Nixtieq nfakkarkom li propju dawn il-ġranet il-bieraħ santwarju għadna kemm ippubblikajna ktieb ġdid il-Kwindiċina ta' Santa Marija. Ktieb żgħir ċkejken li għandu talb sabiħ immens meħud mill-Knisja tal-Lvant u mill-Knisja tal-Punent. Iż-żewġ knejjes flimkien. Dawn jikkontemplem dan il-ktieb jorbot u jaqgħad mal-velja ta' Santa Marija li ssir imbagħad fuq iċ-suntier tas-santwarju. Kien Dum Mikiel, kienet l-idea ta' Dum Mikiel, ix-xewqa ta' Dum Mikiel li f'dan is-santwarju lejliet il-festa hekk għażiża, festa Marjana li tiġi ċċelebrata kemm il-Knisja tal-Lvant u kemm il-Knisja tagħna il-Punent. Iż-żewġ knejjes diġà magħquda flimkien taħt il-mant ta' Marija. U għalhekk inħeġġiġkom biex takkwistaw dan il-ktejjeb tistgħu takkwistawh mill-ħanut tas-santwarju li fih talba qasira tal-Knisja għal kull ġurnata. Il-Kwindiċina tibda propju minada il-ħadd u tispiċċa
fl-14 ta' Awwissu. Issa wara fit-tmiem il-quddiesa sejrin nidħlu aħna s-saċerdoti fil-kappella u hemmhekk nibdew nofs ta' nar adorazzjoni ewkaristika biex impoġġu fil-prattika dak li qalilna Dun Mikiel. Tapinu tħoss il-bżonn li inti tinżel arkubtejk. U għalhekk l-adorazzjoni sejra tibda issa u tibqa' miftuħa sa nofsinhar. Fil-bankijiet taħdejn il-kappella kif ukoll fil-kappella sejjer ikun hemm xi fuljetti bi ħsibijiet ta' Dun Mikiel li jistgħu jgħinukom fir-riflessjoni u fit-talb tagħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Ġesu. Din kienet espressjoni li spiss kien iħobb jirrepeti Dun Mikiel. Hawnhekk hawn Ġesu. Jew aħna f'iskiet impoġġu fih dan Ġesu il-preokkupazzjonijiet tagħna, il-problemi tagħna, il-fraġilità tagħna. Jew fuq kollox inresqulu l-indiema tagħna għal dunubietna u nħalluh jikkurana, idewwina bid-duwa tal-ħniena u l-maħfra tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu.